fik u neqpa sħiħ fik li xenna jimulej meċċini fil-modi triqatek urini u fidla ma nitħawax fis-sewa ħarisni għax fik jina it-tamajt nerfa għajnejja l-fuq minn fejn tiġi l-għajnuna lejk nolli leħ ninkanta lek tifħi lejk nerfa għajnejja inti tammar tant fil-oli min jista' jweġġani jekk ma ġembi timxi nerfa għajnejja l-fuq fl-eqel inkwit jien fik nistriħ fortizza tiegħi jintmulej wiċċek fittixtu li riħlist serraħtni fid-dwejja u l-vistu bdilt fis-sfin imbista jeb u sewwa għalek li turi trid nerfa għajnejja l-fuq minn fejn tiġi l-għajnuna lejk nolli leħ ninkanta lek tifħi lejk nerfa għajnejja int li tammar tant fil-oli min jista' jweġġani jekk ma ġembi timxiet nerfa għajnejja l-fuq minn fejn tiġi l-għajnuna lejk nolli leħ ninkanta lek tifħi lejk nerfa għajnejja int li tammar tant fil-oli min jista' jweġġani jekk ma ġembi timxiet nerfa għajnejja l-fuq lejn il-muntani nerfa għajnejja l-fuq lejn l-oliet nerfa għajnejja l-fuq minn fejn tiġi l-għajnuna nerfa għajnejja l-fuq mulej nerfa għajnejja l-fuq